Is-sieħba ta' Alan Gallia li qed ikun akkużat bil-qtil ta' Twani Borch magħruf bħala l-Bona xedet fil-qorti li s-sieħeb tagħha rċieva theddid qabel seħħ il-każ. Is-sibt kompla l-ġuri dwar il-qtil li seħħ fl-2010 u Amanda Grech ix-xut u ta' tifla ta' 7 snin fissret kif saret taf li Borch kien miet wara li ċempli l-aħwa. Borch kien vittma ta' 3 daqqiet ta' sikkina f'argument fejn hu kien spara numru ta' tiri. Amanda Grech qalet li kienet id-dar meta ċempel xi ħadd li identifika lilu nnifsu bħala Twani u li kienet jitkellem b'vuċi għolja. Qalet li għaddit it-telefon lil Gallia iżda aktar tard reġa' daq. Peress li Gallia ma qabdux qabditu hi u min kellima beda jgħidilha biex tgħid lil dak ir-raġel biex jinżel. Din hija xi ħaġa li kienet ripetuta u żiedet li fir-raba' telefonata għalilha tgħidlu jinżel biex iqattaw. Xedet li ċemplet lill-pulizija u talbithom biex jinżlu l-gażin tal-Partit Nazzjonalista ta' Marsa Xlok fejn kien il-Bona. Spjegat kif beżana hi marret id-dar ta' huwa li iktar tard infurma li kien hemm sparatura. Qalet li qalba waqfet u rrakkuntat kif imbagħad qalula li kien miet Twani. Fil-qorti saret ukoll referenza għal karattru tal-akkużat meta jkun taħt l-influwenza tax-xorb biex xut tgħid li meta jixrob jibda anke jaqbad ma' tfajliet oħra, raġuni li għaliha ġieli bagħtet lil Gallia lura għand ommu.